Il-Forti dell-Limara imbniet fl-1878 mill-Armata Ingliża sabiex tiddefendi l-port ta' Marsaxlokk kontra xi invażjonijiet jew inkella bombardamenti mill-għadu. Hija waħda mill-ikbar fortizzi Vittorjani li nsibu f'Malta. Bħala fortizza Vittorjana nfissru fortizza mibnija fil-baxx, prattikament ħafna minnha tkun imqatta fil-blat, kif ukoll għandha elementi ta' dak li jissejjaħ il-camouflage. Fil-fatt kienu jitħallew ħafna mill-veġetazzjoni tikber apposta biex il-fortizza kemm jista' jkun tistaħba fil-element naturali ta' madwarha. Għal-bidu fl-1878 il-fortizza ma tantx kienet tinkludi bini fin-naħa ta' fuq, il-maġġor parti tal-faċilitajiet tagħha kienu kollha jinsabu taħt l-art, però mill-1892 il-qudiem bdew dejjem jiżdiedu l-affarijiet. Fil-fatt f'dik is-sena żdiedula 3 kanuni ġodda breech loaders li bdew jieħdu post il-kanuni ikbar li kien hemm taħt l-art li nbnew oriġinarjament mal-ftuħ tal-fortizza fl-1880. Dawk il-kanuni kienu jiżnu 38 tunellata li uħud minnhom għadhom saħansitra fil-fortizza. Però hekk kif bdiet tavvanza l-artillerija fit-teknoloġija tagħha, dawn bdew jinbidlu għal kanuni breech loaders kif sar fl-1892 permezz ta' 3 kanuni li reġgħu jinbidlu fl-1913 u anka fl-1938. U għalhekk dawn kienu il-kanuni li ntużaw fit-tieni Gwerra Dinjija. Sfortunatament dawn il-kanuni tan-naħa ta' fuq li qed insemmi m'għadhomx jeżistu għax tneħħew fl-1956 meta ġiet abolita d-difiża tal-kosta. Fil-fatt imbagħad il-Forti dell-Limara għaddiet lura f'idejn il-Gvern Malti nhar l-Indipendenza fl-1964. Nagħtu futur lill-passat tagħna.